Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Ħudja jew nġabru għal din l-Ewkaristija li hija l-mogħdija tal-mulej minn ġo nofsna. Il-mulej dal-għodu ser jagħmel lilu nnifsu preżenti magħna u għalina. Ejjew ħudja nitħejjew bħalma tħejjew il-missirijiet tal-qedem, bħalma tħejja Giuseppi bl-obbedjenza tiegħu, bħal Marija li ħejjiet il-qalb tagħha biex tirċievi din il-kelma magħmula bniedem, ejjew anki aħna nitħejjew billi niċċekknu quddiem il-mulej u nitolbuh il-ħniena tiegħu. Int li bent Alla mnissel qabel kull żmien mulej ħniena. Int li fil-milja taż-żminijiet sirt bniedem bħalna mill-Verġni Marija, Kristu ħniena. Int li għad terġa' tiġi fil-glorja biex tagħmel ħaq minna, mulej ħniena. Jiħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Nofru din il-qoddisa għall-erwieħ tal-familji Tanti, Abela u Kamilleri. Sawwab f'ruħna mulej il-grazzja tiegħek biex aħna li bitħabbira tal-Anġlu għarafna li Kristu ibnek sar bniedem, bil-passjoni u l-mewt tiegħu naslu fis-sebħ tal-qawmien mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li huwa Alla u li miegħek jgħix jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Araw għax-xebba s-sirhom. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. F'dak il-żmien il-mulej is-sokta jkellem lil Aħaz u jgħidlu: Itlob sinjal għalik mingħand il-mulej Alla tiegħek f'Iħl-art jew fil-għoli tas-smawiet. U Aħaz wieġeb: Ma nitlobx, ma rridx nittanta lill-mulej. U l-profeta wieġeb: Isimgħu mela dar David, mhux biżżejjed għalikom li tkiddu lill-bnedmin biex issa se tkiddu lil Alla tiegħi? Għalhekk is-sinjal jagħtihulkom Sidi stess. Araw, ix-xebba titqal u tilet iben u semmih Emanuel, il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lil Alla, salm responsorjali. Ħajjidħol il-mulej u s-sultan tal-glorja. Ngħidu flimkien, ħajjidħol il-mulej u s-sultan tal-glorja. Tal-mulej l-art u kull ma fija, id-dinja u kull ma jgħix fija. Għaxu fuq l-ibra waqqafa, fuq ix-xmajjar fis-sod qiegħda. Ngħidu flimkien, ħajjidħol il-mulej u s-sultan tal-glorja. Min jista' jitla fuq l-għolja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu dejħin da fuq qalbu safja, imma jetix ruħu għal fruwa. Ngħidu flimkien, ħajjidħol il-mulej u s-sultan tal-glorja. Dan ikollu barka mingħand il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla, is-Salvatur tiegħu. Dawn in-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek, Alla ta' Ġakob. Ngħidu flimkien, ħajjidħol il-mulej u s-sultan tal-glorja. Bidu tal-ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Pawlu, għaddej ta' Kristu Ġesu, imsejjaħ biex ikun apostlu maħtur għall-Evanġelju ta' Alla. Dan hu l-Evanġelju li Alla kien wiegħed permezz tal-profeti fil-Kotba Mqaddsa dwar Ibnu Ġesu Kristu Siedna li skont it-tnissil tal-ġisem twieled minn nisel ta' David u skont l-Ispirtu Santu ġie rivelat bħala l-iben ta' Alla b'kull qawwa permezz tal-qawmien mill-imwiet. Bih aħna rċivejna il-grazzja tal-appostolat biex inwasslu għall-obbedjenza tal-fidi lill-bnedmin fost il-ġnus kollha għal ġieħ ta' ismu. Fosthom tinsabu intom ukoll imsejħin biex tkunu ta' Ġesu Kristu.
للمحبوبين kollha ta' Alla li jinsabu Ruma, msejħin biex ikunu qaddisin. Grazzja lilkom u sliem mingħand Alla missierna u Sidna Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Ara, ix-xebba tnissel u jkollha iben u jsemmuh Emanuel, Alla magħna. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. It-tnissil ta' Ġesu il-Messija sar hekk. Ommu Marija wara li tarset ma' Ġuseppi qabel ma marru joqogħdu flimkien saret bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Żewġa Ġuseppi li kien raġel ġust u li ma rridx ixandara quddiem kulħadd għamel il-ħsieb li jibata bil-moħħbi tan-nies. Meta kien għadu qiegħed jaħsibha, derlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu: Ġuseppi bin David, xejn la tibża tieħu għandek lil martek Marija, għax dak li tnissel fija ġej mill-Ispirtu Santu. I se jkollha iben u inti issemmih Ġesu, għax hu isalva l-poplu tiegħu minn dnubithom. Dan kollu ġara biex iseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal: Ara, ix-xebba tnissel u jkollha iben u jsemmuh Immanuel, li bil-sienna jfisser Alla magħna. Ġuseppi meta qam għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej u ħa lil martu għandu. Il-kelma tal-mulej. Allura ċertament li mhux l-ewwel darba li smajna dan il-Vanġelu, imma xorta waħda nippruvaw nisiltu xi ħaġa spiritwali minnu. Allura huwa evidenti li San Ġusepp huwa f'sitwazzjoni li mhijiex sabiħa. Iżżewweġ lil Marija, issa iż-żwieġ ludi kien isir f'żewġ momenti. Kien isir iż-żwieġ imbagħad kienet tgħaddi sena biex imorru joqogħdu flimkien. Right, jiġifieri hemm qisu speċi ta' erosija ngħidulu hekk. Allura Ġuseppi għandu dan il-kuntratt diġà ngħidulu hekk ta' żwieġ ma' Marija, imma f'mument minnhom isir jaf li Marija ħarġet ilha li mhux minnu naturalment. Ġuseppi huwa raġel ġust. Min huwa raġel ġust fit-Testament il-Qadim? Ir-raġel ġust huwa dak li ħares il-liġi. Allura x'suppost kellu jagħmel Ġuseppi skont il-liġi? Kellu jakkuża lil Marija. Allura l-Vanġelu jgħid: u ma rridx ixandara, din il-kelma ixandara nistgħu ngħidu u ma rridx jakkuża quddiem kulħadd. Allura skont il-liġi Ġuseppi kellu jakkuża lil Marija illi ħarġet ilha minn ħadd ieħor. U l-kundanna nafu x'kienet għall-adulteri. Kienet tħaġġir li mara bħal din kienu jħaġġruha. Mhux hekk.
Ġifieri dan ċertu pajjiżi għadu jsir sal-lum, sal-ġurnata tal-lum, li jekk mara tinqabad ilha jew ikollha relazzjoni sesswali barra miż-żwieġ jew barra mill-erusija, tiġi mħaġġra. Però Giuseppi mill-banda l-oħra ma kienx baħnan. Giuseppi kien jaf li Marija hija mara qaddisa. Ma setax ma jkunx jaf. Għax il-qdusija tal-persuna tidher. Allura Giuseppi qiegħed jagħmel deċiżjoni. Anzi, il-Vanġelu jgħidilna kien għadu qiegħed jaħsibha x'ħajaqbad jagħmel. X'jaqbad jagħmel. Allura tiġih din l-idea f'moħħu li jibata bil-moħbi tan-nies x'imkien fejn hija il-bot mill-għajnejn tan-nies u isolvi l-problema hekk. Ma waqt li kien rieqed jidirlu l-anġlu tal-mulej. U l-anġlu tal-mulej jagħtih kelma. Tibżax, Giuseppi. Hu b'martek lil Marija, għax dak li tnissel fija, tnissel bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Interessanti li wara din il-kelma li jirċievi Giuseppi, m'hemmx iktar diskussjonijiet, m'hemmx iktar ħsibijiet, m'hemmx iktar paroli. Giuseppi meta qam għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej. Non il-fidi straordinarja ta' San Giusepp li jpoġġi lilu innifsu kompletament fir-rieda ta' Alla. U għaliex Giuseppi ipoġġi ruħu fir-rieda ta' Alla, x'isir minnu? Huwa jingħata li jilqa' għandu lill-Alla stess bħala ibnu. Ħuti jiena naħseb li dan il-Vanġelu ipoġġilna qudiemna kundizzjoni li mingħajrha aħna ma nistgħux naraw l-emil ta' Alla fil-ħajja tagħna. Ipoġġilna qudiemna kundizzjoni li mingħajrha m'hemmx il-ħajja tal-fidi. U din hija l-ubbidjenza. Li lilna iddarrasna għaliex aħna għandna idea falsa tal-ubbidjenza. Aħna fid-dinja tagħna għandna l-kategoriji ta' wieħed li jiflaħ jikkmanda u minnu dajjef jobdi. Min għandu s-seta, min għandu l-poter jimponi ir-rieda tiegħu u l-ieħor jew l-oħrajn ikollhom joqogħdu għalih. Din hija l-kategorija tad-dinja. Ma l-obbedjenza spiritwali, x'inhi l-obbedjenza spiritwali? Fis-sens spiritwali l-obbedjenza hija li jiena noqgħod fuq il-kelma ta' Alla għax naf li Alla irid jagħtini sem min natura tiegħu. F'ċertu sens irid jagħmilni b'daqsu. Meta jiena nobdi, f'ċertu sens insir daqs Alla. Alla jagħtini il-ħajja tiegħu. Araw San Giusepp meta qobda. X'għamel Alla miegħu? Alla fdaħ bibnu il-waħdieni. F'din id-dinja Giuseppi ħa il-post tal-missier tas-sema li sar missier ta' Ġesu mhux skont il-ġisem. Imma billi huwa bix-xogħol tiegħu, bit-tħabbrik tiegħu, huwa ta' dan il-ġisem lil Ġesu bil-ħobża ta' kuljum li kien jaqla, mhux hekk. Għax jekk Marija lil Ġesu tagħtu il-ġisem mill-ġewf tagħha, San Giusepp lil Ġesu taħ il-ġisem billi kien jaqla l-ħobża ta' kuljum.
Mhux hekk. Biex Ġesu seta' jikber, biex Ġesu seta' jgħix, biex Ġesu seta' jkollu saqaf fuq rasu, biex seta' jkollu libsa x'jilbes, dan l-opra ta' San Ġuseppu. Kollha bl-araq ta' xbinu. Allura, f'din id-dinja, Ġuseppi isir il-missier ta' Ġesu fil-faċċ jgħidlu l-anġlu, int issemmih Ġesu, int. Allura fil-liġi Ebrajka dak li jagħti l-isem huwa il-missier. Il-missier jagħti l-isem lill-ibnu. U x'inhuwa dan l-isem? Huwa Ġesu. Jexwa, Alla isalva. Alla isalva. Allura ħalli nerġgħu pass lura. Din l-ubbidjenza ta' Ġuseppi tpoġġih f'kondizzjoni li huwa jirċievi dan ir-rigal enormi ta' Alla, li huwa liben ta' Alla magħmul bniedem. Li kif ngħidu fl-asar tal-festa ta' San Ġusepp, hemm dak l-innu sabiħ, illi Ġuseppi, ir-raġel ġust, kellu x-xorti li jilqa lill-Alla ġewwa daru. Ġewwa daru. Araw x'tagħmel l-ubbidjenza ħuti. L-ubbidjenza spiritwali. Aħna hawnhekk qed nitkellmu fuq ħwejjeġ spiritwali. L-ubbidjenza mhux iċċekkinna, mhux tumiljana. Imma l-ubbidjenza terfana l fuq. L-ubbidjenza tagħtina dinjità. L-ubbidjenza tqarribna lejn Alla. Fil-fatt, x'jgħid San Ġwan Griżostmu? San Ġwan Griżostmu dan l-isqof tal-5 seklu, sewa, li kien predikatur tal-Aġeb famuż, huwa veru, huwa veru. X'jgħid San Ġwan Griżostmu, attenti għax hawnhekk għandna qarbiċ ix-xogħol. Nispera li kulħadd ħasel wiċċu sewwa dalgħodu. X'jgħid San Ġwan Griżostmu jgħid l-Iskrittura tgħidilna illi r-raġel u l-mara huma indaqs tal-istess dinjità. Le? Jgħidu l-Iskrittura tgħidilna fl-ittra ta' San Pawlu l-Efesin li l-mara għandha tirrispetta u tobdi lil żewġha, tirrispetta u tobdi lil żewġha bħalma l-Knisja tirrispetta u tobdi lil Ġesu Kristu. Problema. San Pawl kontra n-nisa, ħmerijiet, programmi fuq it-television, nisimgħu ċuċati minn. Għaliex? Għax naqraw l-Iskrittura b'moħħ li mhux spiritwali. X'jgħidilna San Ġwan Griżostmu? Jgħid propju għaliex il-mara tobdi lir-raġel hija daqs ir-raġel. Jgħidilna raw liben ta' Alla. Liben ta' Alla jobdi lill-missier. Ġesu jobdi lill-missieru. Ovvja. Hawn jien ġejt mulej jgħidlu biex nagħmel ir-rieda tiegħek. Jiena ma ġejtx biex nagħmel ir-rieda tiegħi, imma biex nagħmel ir-rieda ta' dak li batni. Jiena ma nitkellemx minn fommi, minn żniedi, imma nitkellem minn dak li smajt minn għand missieri. Il-Vanġeli kollha jitkellmu fuq l-ubbidjenza ta' Ġesu lejn il-missier. Imma jgħidilna San Ġwan Griżostmu, Ġesu liben huwa inqas minn missieru? Le. Huwa daqs il-missier. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Allura propju għaliex Ġesu jobdi lill-missier huwa tal-istess natura divina ma' Alla l-missier. Naqra tqila naħseb jiena dal-għodu hekk. Imma din hija l-essenza tal-ħajja tal-fidi. Li Alla lilna għalina mhuwiex is-sit, il-padrun li għandu bżonn xi ħaġa minna allura qiegħed bil-frosta warajna. Mhix din l-ubbidjenza.
L-ubbidjenza hija l-istedina li Alla jagħmlilna biex aħna niftħu jdejna għar-rigali tiegħu. Li mingħajr din l-ubbidjenza kif qed l-ewwel u nistgħu ngħiduha kemm il-darba xekku m'hemmx il-ħajja tal-fidi. Fejn tidħol il-kelma ta' Alla, fejn tidħol ir-rieda ta' Alla, jekk inti għandek il-fidi, l-atteġġjament għandu jkun wieħed. L-atteġġjament ta' San Giuseppe tal-Madonna. Giuseppe meta għamel eżatt kif qallu l-anġlu tal-mulej. Ma xejdlu naqbel u ma naqbilx, u issa din biċċa toġobni, imbagħad il-biċċa l-oħra le, u din iwa, u din le, u din issa le. Ħuti, id-diskussjonijiet mar-rieda ta' Alla, meta tisimgħu min jiddiskuti r-rieda ta' Alla, ħanejdilkom ħaġa li hija ċertezza assoluta. Assoluta. Meta tisimgħu xi ħadd jiddiskuti r-rieda ta' Alla, ejdu hawnhekk hawn l-opra tax-Xitan. Tax-Xitan. Fil-fatt fejn jidħol ix-Xitan fl-Iskrittura l-ewwel darba, fil-ġnien tal-Eden. Sewa, meta jibda jiddiskuti mal-bniedem ir-rieda il-kmand ta' Alla. Mela, tikolx minn din is-siġra. Huwa eżempju li tagħtina l-Iskrittura ta' jiġifieri, sewa mhux għax Alla, sewa hija eżempju. X'jagħmel ix-Xitan? Jibda il-paroli. Sewa? Mhux ta' bxejn li il-figura li tuża l-Iskrittura għax-Xitan huwa s-serp. Dak li jilsienu dejjem ilebleb. Sewa, dak li dejjem ifesfes. Is-serp, dak li jilsienu dejjem sejrek. Allura x'jibda jibda l-paroli u le u billi tiklu u billi u l-istorja kollha li nafuha. Meta qudiem il-liġi ta' Alla, meta qudiem ir-rieda ta' Alla nibdew ġejjin bil-paroli, bid-dibattiti, bit-talk shows, hawnhekk bla dubju hija l-opra tax-Xitan. Ejdu hawnhekk hawn ix-Xitan fin-nofs. M'hemmx dubju. Għax din hija l-opra tax-Xitan. Li tibda d-diskussjoni u hawnhekk jaqbilli u hawnhekk ma jaqbillix u jekk nagħmel hekk ħammur lura. U nispiċċa ngħid, mela mhux tkun magħmula r-rieda tiegħek. Nibda ngħid imma tkun magħmula r-rieda tiegħi. Jiena nagħmel li rrid. Jiena nagħmel li jaqbilli. Jiena naħseb għal rasi. U kif jgħid Nikola Berdjajev, dan il-filosofu Russu, jgħid it-tentazzjoni tal-bniedem x'inhi? Li jagħmel ta' rasu. Li jagħmel ta' rasu. U għaliex aħna nagħmlu ta' rasna mhux hekk. Nafu fejn naslu. Allura l-mulej lilna hux hekk li almenu qegħdin nippruvaw li ngħixu il-ħajja tal-fidi. Illum qed ipoġġilna qudiemna dan il-personaġġ li huwa Giuseppe, raġel ġust. Biex jiena nidħol f'din l-ubbidjenza. Biex jiena nidħol fl-ubbidjenza ta' dak li Alla jrid minni. Mhux għax jiena lil Alla ħantih xi ħaġa. Imma għaliex meta jiena niftaħ idejja naf li Alla ħajimlieni bir-rigali tiegħu. Jekk jiena ħammur hekk bil-ponnijiet magħluqa quddiem Alla, Alla ma jista' jagħtini xejn lili. Alla ma jista' jagħtini xejn. Allura ħuti, ejjew nitolbu lill-mulej biex aħna li aħna daqshekk qrib il-miliet bħalissa, mhux hekk ġimgħa oħra nkunu niċċelebraw din il-festa kbira ma x'ikun il-miliet. Jekk dan il-miliet ma jseħħx fil-ħajja tiegħi. Jiġifieri li jiena inħalli lil Ġesu Kristu li daħal fid-dinja bħala bniedem biex jifdi d-dinja lil dan Ġesu Jexwa Alla li jsalva, jekk Alla li jsalva jiena ma ħallihx jidħol fil-ħajja tiegħi.
biex anki li salvani. U aħna kollha għandna bżonn is-salvazzjoni, kull wieħed minna ħuti. Kollha kemm aħna ninsabu marbuta f'dan il-ħabs tal-mewt, dan il-ħabs tal-egoizmu tagħna. U għandna bżonn il-mulej Ġesu biex jiftħinna dan il-ħabs tal-mewt ħalli aħna nkunu nistgħu ngħixu il-libertà ta' wlied Alla. Il-libertà ta' wlied Alla. Kontradizzjoni oħra. Meta nobdu aħna liberi. Kif jista' jkun? Int liberu meta tagħmel li trid tgħidlek id-dinja. Le ħabib tiegħi. Inti idduq il-libertà. Inti idduq il-libertà meta tobdi dak li Alla jrid minnek. Ejja ħuti bil-fidi ta' Giuseppi, bil-fidi ta' Marija dawn in-nies li laqgħu l-Kristu, ejja aħna nilqgħu il-mulej b'din l-ubbidjenza fil-ħajja tagħna. Billi għal-min u għal-darba u xekk impoġġu ftit fil-ġemp lilna nfusna. Ħalli nkunu nafu xi ġifieri li tilqa' lill-Kristu, li tħalli lill-Kristu jidħol fil-ħajja tiegħek. Ħutija flimkien nistqarru l-fidi tal-Knisja. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawijiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-wied skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben. L-jum weġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem b'fom il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika. Nistqar magħmudija waħda għal-maħfar tad-nubiet. Nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja taż-żmien li ġej. Amen. Ħuti ejja u nresqu it-talb tagħna quddiem il-mulej u nitolbuh jismana u jagħtina dak li neħtieġu. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek jew ix-xandar lil bnedmin kollha il-bxara tajba tas-salvazzjoni nitolbu. Mulej Ġesu, prinċep tal-paċi, għati lid-dinja kollha is-sliem u l-ftijiem l-iktar fejn hemm il-gwerra, il-ġlied u l-vjolenza nitolbu. Nitolbuk mulej għall-mexxejja tal-ġnus biex f'dak kollu li jagħmlu jġibu il-qudiem id-dinjità tal-bniedem u r-rispett lejn il-ħajja nitolbu. Nitolbuk mulej għall-morda u għal dawk li qegħdin ibatu biex inti tagħtihom li fid-tbatija tagħhom isibu l-faraġġ tiegħek nitolbu. Nitolbuk mulej għall-familji kollha tagħna biex inti bħal-familja ta' Marija u ta' Giuseppi tagħmilhom postijiet fejn ikun hemm il-preżenza tiegħek nitolbu. Għal dawk kollha li talbuna biex niftakru fihom fit-talb tagħna biex int mulej tagħtihom skont m'għandhom bżonn fir-ruħ u l-ġisem nitolbu.
għall-erwieħ tal-familja Tanti, Abela u Kamilleri u għall-erwieħ tagħna kollha biex inti Mulej tilqaħħom fil-għena ta' dejjem li tolbu. Mulej Missier Qaddis fil-ħniena tiegħek nitolbuk biex tilqa' dan it-talb illi aħna qegħdin nagħmlulek. Int li batt l-ibnek Ġesu fid-dinja biex jifdina għatina li aħna jkollna sehem mill-qawmien u mill-glorja tiegħu. Dan nitolbuh bl-istess Kristu Siedna. Bierek inti Mulej għal tal-ħolq inkoll. Xfitu bidek tajtan ħobs għedna fuq, fatal xogħol bniedem, li mill inserena ħobs tal-ħajja. Bierek inti Mulej għal tal-ħolq inkoll u xfitu tajtan il-bit l-fuq, fatattijaw xogħol bniedem li mill inserena x-xogħol tal-ħajja. Il-qana Mulej itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk Mulej li dawn l-offerti li aħna ġibna fuq l-artal tiegħek jitqazzu mill-Ispirtu Santu li bil-qawwa tiegħu fil-ġuf ta' Marija Verġini tnissel ibnek Ġesu Kristu Siedna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-Mulej magħkom, nerfgħu qlubna il-fuq, niżuħajra lil-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-Omm Verġini stennietu bl-akbar għożża. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u wurieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru tat-twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u nkantawlek bla qiegħda. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int Mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal-iddixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħajl kalċi
reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxarred għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Li niklu tal-ħobs u nixorbu tal-kalċi, inħabru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla s-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. ħobsna ta' kuljum għatina l-ħum, aħfrinna dnubitna bħal maħna naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jajsaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li inti trid fiha, titgħix mis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi li xulxin. ħaruf tal-la.
Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda kelma waħda u ruħi tkun infija. Ġisem ta' Kristus. Għaddem ta' Kristus.
nitolbu. U Alla li tista' kollox, aħna tqarbilna bil-ħobbs tas-sema li huwa ir-ran tal-fidwa ta' dejjem. Nitolbuk li aktar ma joqrob jum il-festa tas-salvazzjoni tagħna, aktar nikbru fir-rabta tagħna miegħek biex niċċelebraw kif jixraq il-misteru tat-twelid ta' ibnek, Ġesu Kristu Siedna, li jgħix u jsaltana għal dejjem ta' dejjem. Xi avviżi mena lejliet il-miliet fis-6:30 ikollna l-quddiesa tal-fġili, imbagħad fil-11:30 ikun hawn il-quddiesa tal-lejl tal-miliet. Filgħodu il-quddies ikun bħal nhar ta' Ħadd fis-6:15, 8:30, fl-10 u 11:15. Is-santwarju jagħlaq f'nofsinhar u jerġa' jiftaħ fl-4 u jkollna quddies oħra fil-5. Nhar it-tlieta li ġej se jsir it-tindif tas-santwarju u għalhekk qed nagħmlu appell biex min jista' jiġi jenna fis-7 ta' filgħaxija. Kif tafu għandna s-siġra tal-karità fejn qegħdin niġbru affarijiet tal-ikel għal dawk li huma fil-bżonn, għandna wkoll il-kalendarju tas-sena l-ġdida maħruġ mis-santwarju li huwa ddedikat liż-żjara tal-Papa fostna. U nfakru wkoll illi min jista' illum il-Ħadd jista' jmur mit-8 sassija fil-berġa tax-Xewkija biex jagħti id-demm. Ikun hemm bżonn il-karta tal-identità. Il-mulej magħkom, baxxu raskom għal barka ta' Alla. Lilkom li temmnu fl-ewwel miġja ta' Kristu u li qegħdin tistennew jerġa' jiġi, Alla l-ħanin li jista' kollox idawwalkom bid-dija tal-miġja ta' ibnu u jimlikom bil-barka tas-sema. Amen. Fit-taħbit ta' din il-ħajja iwettaqkom fil-fidi, iferraħkom fit-tama u jqawwikom fl-imħabba. Amen. Bħalma tifirħu minn qalbkom bil-miġja tal-feddejtana bħala bniedem, hekk tiksbu il-premju tal-ħajja ta' dejjem meta huwa jerġa' jiġi fis-seta tiegħu. Amen. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.